Is-sit one.com.mt li tnieda matul il-jum tal-Ħadd beda jkun infittex minn eluf ta' persuni sa mill-ewwel sigħat tiegħu b'mijiet jidhru jixxerjaw l-istejjer fuq il-midja soċjali. Ir-rapportaġġ estensiv tal-ewwel ta' Mejju b'xandiriet diretti, ritratti mill-ajru u kummenti minn fost l-udjenza taw toma tajba ta' fuq x'jista' jkun ibbażat dan in-news portal. U rejna sa mill-ewwel ġurnata li se nabbażaw ħidmietna fuq dak li jfittxu n-nies. Il-filmati fil-pront, il-kummenti live u l-ħafna viżwal. Nivvalutaw ukoll l-opinjonijiet tan-nies u ħadna pjaċir li mill-ewwel mumenti stajna nannutaw persuni minn kull sfera tal-ħajja jikkontribwixxu. Bistejjer varjati anke matul il-jum ta' tnejn minn sport sal-mużika, politika kif ukoll kronika, one.com.mt qed jagħti sinjal ċar li għall ġej għandu jkun l-għażla ta' ħafna. Dawk li jħobbu jkunu jafu x'qiegħed jiġri madwarhom għandhom jagħmlu one.com.mt il-homepage tagħhom u nagħtuhom garanzija li kull darba li jitlu fiha se jsibu xi ħaġa ġdida x'jaqraw. Din hija xi ħaġa li diġà huma konvinti minnha wkoll dawk li jirreklamaw li għax jifhmu li l-brand One dejjem fissret suċċess bdew jassoċjaw irwieħhom ma' dan il-proġett mal-ewwel.